Minn żmien għal żmien fuq il-mezzi tax-xandir nisimgħu persuni li ġew irrappurtati nieqsa. F'każijiet minnhom il-pulizija dlok tappella lill-pubbliku biex jekk ikollux informazzjoni jgħaddiha sabiex tinstab il-persuna konċernata. Ta' kull sena f'Malta jkollna madwar 450 rapport ta' persuni nieqsa u li ħafna minnhom jinstabu ftit tal-ħin wara. Sa mill-bidu ta' din is-sena sa issa l-pulizija kellha 416 rapport ta' persuni nieqsa u forsi dan jallarma xi wħud. Iżda meta għand.com.mt tkellem mal-ispettur ċantar li taħdem fid-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali jaspjega aħjar kemm in-numru ta' rapporti mhuwiex għal kollox rappreżentattiv. Meta naraw in-numri ta' dawn ir-rapporti rridu nkunu prudenti mill-interpretazzjoni tan-numri. U dan huwa għaliex 416 ma jirrappreżentax kemm il-persuna, kemm l-individwu jiġi rrapportat nieqes, iżda jirrappreżenta n-numru ta' rapporti li jkollna aħna bħala pulizija. Xhieda ta' kemm irridu nkunu prudenti quddiem in-numru ta' rapporti, hemm diversi sitwazzjonijiet fejn persuna jinfetħula iktar minn każ wieħed. Għandna każijiet partikolari, ċertu persuni anki minorenni, jiġifieri fejn huma jkunu jew ġo care homes, jew ikunu ikollhom xi tip ta' ħinijiet biex jitlu lura d-dar u allura meta ma jaslux id-dar fil-ħin jiġu rrapportati nieqsa. Din hija xi ħaġa li habitual, ġifieri għandna persuni li huma habitual missing persons, jista' jkun li anke fuq medda ġifieri kważi kuljum jiġu rrapportati nieqsa. Matul l-intervista b'ċertu kawtela anke li x'ċertu każijiet huma ta' natura sensittiva, l-ispettur spjegat l-istadji li minnhom tgħaddi l-investigazzjoni tal-pulizija sabiex tinstab il-persuna rrappurtata nieqsa. B'kurżità li ma bħala saqsejna lill-ispettur jekk għall-pulizija il-każ jingħalaqx xi darba. Biex jingħalaq rapport ta' persuna nieqsa, aħna rridu nikkonfermaw wiċċ l-identità tagħha. F'każ li dan ma jiġrix, il-rapport jibqa' miftuħ, bħala pulizija nibqgħu nagħmlu tfittxijiet tagħna, nagħmlu tfittxijiet ukoll biex naraw jekk il-persuna tkun xtelqet minn Malta, tkun marret pajjiż ieħor, u f'dak il-każ inkunu nistgħu wkoll nagħmlu kuntatt ikun hemm kooperazzjoni bejn l-istati membri tal-Unjoni Ewropea jew Europol, Interpol, eżatt. Bla dubju, minkejja s-saram li forsi l-forzi tal-ordni jidħlu fih meta jiltaqgħu ma' sitwazzjonijiet xejn faċli, is-sodisfazzjoni kun dejjem li l-persuna rrappurtata nieqsa tinstab qawwija u sħiħa.